wasanna fil-5 ħadd tar-Randan nistgħu ngħidu li wasanna qrib ħafna iċ-ċelebrazzjonijiet qaddisa tal-ġimgħa imqazza li jfakruna fil-mewt u fil-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. U fis-silta li dil-ġimgħa għandna minn San Ġwan, mir-raba' Vanġelu, għandna ir-reazzjoni ta' Ġesu għal żjara ta' nies Griegi. Mhumiex nies Luds, imma huma nies li ġejjin mill-ġnus li jixtiequ jaraw il-Ġesu. Dawn marru għand Filippu u qalulu Sinjur nixtiequ naraw lil Ġesu. Meta Filippu jgħidlu lil Ġesu, Ġesu joħroġ b'espressjoni qawwija ħafna. Waslet is-siegħa li fiha bin il-bniedem ikun igglorifikat. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan il-glorja ta' Ġesu tidher meta hu jintrefa' fuq is-salib. Tantu hekk li lejn l-aħħar ta' din is-silta qawwija mill-Vanġelu ta' San Ġwan mill-kap 12, Ġesu stess jispjega kif se jkun igglorifikat. Meta nintrefa' il fuq mill-art, jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. Mbagħad l-Evanġelista jagħtina kumment u għal dan biex jurihom bliema mewt kien sejjer imut. Dawn iż-żewġ espressjonijiet qawwija ta' Ġesu li waslet is-siegħa u l-espressjoni l-oħra li kellu jintrefa' il fuq u jiġbed lil kulħadd leħ b'xi mod jantiċipaw ifissrunna jagħtuna wkoll ħjiel ta' kif għandna nħarsu lejn il-misteri tal-ġimgħa kbira li aħna l-Maltin tant huma għażiż għalina tant niċċelebrawhom mod ħerqan. Dis-sena se niċċaħdu mill-purċissjonijiet imma m'għandniex niċċaħdu mill-opportunità li nieqfu quddiem Ġesu merfuħ il fuq, quddiem Ġesu kroċefiss u ninġibdu leħ. Ninġibdu bid-devozzjoni tagħna, bl-imitazzjoni tal-paċenzja tiegħu, tal-umiltà tiegħu, tal-imħabba tiegħu sal-aħħar qatra ta' demm. Aħna nitolbu lil Mulej li f'dawn l-aħħar ġranet tar-Randan nidħlu fl-iskola tiegħu ta' dik il-qamħa li biex ma toqgħax weħida taċċetta li għandha tmut imma li fil-mewt tagħha tagħmel ħafna frott.